jitneħħu s-sejt jekk ma jkunx hemm riżenji miż-żewġ imħalfin inti lest tieħu passi oħrajn. X'se tkun qed tagħmel? Iva, hekk se nagħmel. Irrid nagħmilha ċara, il-sitwazzjoni ta' żewġ imħalfin mhumiex l-istess huma differenti minn xulxin. Però fiż-żewġ każijiet il-gvern jippretendi illi fil-ġudikatura tagħna l-imħalfin u l-maġistrati jilħqu l-ogħla standards ta' kondotta, ta' etika, ta' serjetà morali u l-fatt li jkun hemm akkużi waħidhom indipendentement mill-ġudizzju taħtija jew le, aħna f'dan l-affarijiet mhux qegħdin hawn biex inkunu ġuri jew qorti kriminali, aħna qegħdin hawn għaliex irridu inserħu ras il-poplu tagħna li għandna mħalfin u maġistrati ta' serjetà u tal-affari tagħhom. Meta jkun hemm anki akkuża jew ħiel ta' akkuża, dik is-serjetà tkun ixxelfet. U f'dak il-każ jien nippretendi li l-persuna toffri min jedda ir-riżenja. Anki jekk tkun persuna li fetħula għajnejha 8 snin ilha jgħaddula tiqpax involut fil-qasam tal-isports, inti mħallef, inti xogħolok għal qrati u mhux għal dal-affarijiet u tiqbad twebbes rasek biex imbagħad issib ruħek f'din id-diffikultà. Jien nistenna ir-riżenja fuq il-mejda tiegħi malaj kemm jista' jkun, jekk ma tiġix jien sa nippreżenta mozzjonijiet, żewġ mozzjonijiet biex iż-żewġ imħalfin ma jibqgħux imħalfin u jitneħħew. U meta beħsibek tagħmilha Prim Ministru? Sa nħalli l-żmien biżżejjed però fil-viċin biex it-tnejn li huma jirriflettu sew, imma jekk fi ftit sigħat oħra jiena ma jkollix dawn ir-riżenji fuq l-iskrivanija tiegħi jew ma niġix infurmat li sa jiġu ppreżentati dawn ir-riżenji, allura jien nieħu d-deċiżjoni biex inressaq il-mozzjonijiet u dawn il-mozzjonijiet mbagħad imorru quddiem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja biex jiġu investigati. Mbagħad minn hemm jista' jkun neċessarju li nsejħu l-Parlament b'urġenza.